Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Inselmilkom ħbib tiegħi u nilqakom għal programm ieħor Hemm Miktub. Infakkarkom li bħalissa dejjem bis-sensiela li aħna semmejna il-marka tal-bima u l-gwerra kontra il-qaddisin. U għal dawk li forsi ma kienux magħna mill-bidu fuq ngħidilkom fuq konna qed nitkellmu semmejna x'inhi il-marka tal-bima dik li ħafna jsibuha bħala is-666 u għedna li l-marka tal-bima hija s-sistema tad-dinja kif ser tkun, sistema fejn għal ġim warrab se jkun hemm liġijiet li huma tad-dinja u li trid tissegwihom. Jekk inti ma ssegwihomx, ifisser li inti allura tal-mulej inti tagħalla u tiġi persegwitat, tiġi maqtul, tiġi imniżża minn dak kollu li għandek ma jħallulek assolutament xejn. U din hija dik li ħafna jsibuha bħala iċ-ċippa. X'ser tkun eżatt aħna ma nistgħux ingħidu, tista' tkun ċippa, tista' tkun barcode, tista' tkun xi tkun. Il-fattu li jekk inti taċċetta li tgħix f'ribellioni kontra Alla, kontra Jehovah, allura issa inti tolat biex tixtri u tbieħ, tieħu dik iċ-ċippa u tkun tista' tixtri u tbieħ. Jekk inti tażel li tibqa' timxi wara t-Torah, wara l-liġi ta' Jehovah, wara l-liġi ta' Alla, jekk inti tażel li tibqa' żomm is-sibt qaddis, tażel li tibqa' tiċċelebra l-festi tal-mulej, tażel li tibqa' ma tikolx laħam li huwa moqżis li mhuwiex ikel. U hawnhekk inti tiġi meqjus bħala ribellus li qed toħodha kontra id-dinja u allura ma jtukx il-permess, ma jtukx iċ-ċippa, ma jtukx x'se tkun dik il-marka, ma jtukx iċ-ċans li tista' tixtri u tista' tbieħ u tiġi skomunikat mis-soċjetà, tiġi maqtuħ u kulħadd ikun għadu tiegħek. Jistgħu jgħinuk biss ħutek fil-mulej, imma ma ninsawx li ħutek fil-mulej huma bħalek. Illa li qed jimxu wara l-kelma tal-Alla huma skomunikati u huma fl-istess sitwazzjoni tiegħek. Jekk ikun hemm xi jaħwa fil-mulej li ma jkunux għadhom ħanejdu hekk inqabdu fis-sistema u allura jibdu jgħinu lil xi jaħwa minn taħt, il-mument li daw jinqabdu ser jiġu l-istess skomunikati u fl-istess sitwazzjoni ta' dawk li qed jiġu imwarbin. Din hija fuq x'konna qed ngħidu. Fl-ewwel ġiex programmi. Fl-aħħar programm mbagħad semmejna issa x'jista' jiġri, x'qed nistennew li jiġri f'dak iż-żmien. Iż-żmien meta se jkun hawn dak li nsejħulu l-Antikrist, il-bniedem ta' dnub minn nofsin nissejħlu l-Bibja illi se jkun qiegħed iwitti t-triq għal Satana biex ikun jista' jiġi u jieħu dak li huma tiegħu. Ħajkun qed iwittilu t-triq. Għedna illi x-xitan qatt mhu oriġinali imma jikkopja biss u bħalma Alla kellu lil Ġwanni il-Battista iwitti t-triq għal Jexua u jippriedka fid-deżert ħejju t-triq lil mulej, l-istess se jkollu x-xitan persuna li ser twittilu t-triq. U dan il-persuna se joħloq sistema ta' liġijiet fejn id-dinja kollha trid issegwi liġijiet li ħajkunu kontra it-twemmin tat-Tora, kontra il-kelma tal-Alla u se joħloq ukoll reliġjon waħda li kulħadd irid isegwi fejn fiha dan għall-bniedem ser ikun l-ikbar fost l-allat, se jsejjaħ lilu nnifsu li hu l-ikbar fost l-allat. Min fejn ħriġnieh dan? Dan ħriġnieh minn l-ewwel ktieb fl-ewwel kapitlu tal-Makabin fejn rajna l-Iżrael minn xiex kien qed jgħaddi taħt ir-re Antioku u rajna li l-re Antioku ħareġ digrit fejn qal isma' is-saltna tiegħi il-pajjiżi kollha li jiena nikmanda sew fl-Ewropa, sew fl-Amerika, sew fl-Asja, fl-Awstralja, qiegħed fejn qiegħed inti tittobdi din il-liġi. U inti qiegħed fejn qiegħed fis-saltna tiegħi trid issegwi din ir-reliġjon, reliġjon fejn jiena Alla, fejn li tidu tqimu għallhom Antioku, għamel lilu nnifsu Alla fost l-Allat. U l-istess ħaġa ser jiġri fl-ktieb ta' Revelazzjoni. Rajna wkoll
fuq rajna x'kien qed jiġrilu il-poplu Iżraelit illi ħafna minnu tgħidlek il-kelma obda lill-Antjokju u dak li ser jiġri anke fi żmien li fil-futur ikun magħna irid iseħħ għal huwa profezija fil-Ktieb tar-Revelazzjoni li dawn l-affarijiet iridu jseħħu u anke Daniel tkellem fuqha. U ħanaraw ħafna nies illi se jitilqu lill-Alla u jmorru wara dik is-sistema. U Jaxua stess għalinna anke ħafna gbarat tal-Knisja se jkunu mqarqa. U għax il-gbarat ikunu mqarqa, in-nies imorru warahom. U x'jiġifieri il-gbarat ikunu mqarqa? L-gbarat tal-Knisja jkunu mqarqa jfisser li minn fuq il-pulpti jibdew jgħidu illum m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla m'għadix tot. Għawek ikunu qed iqarqu bil-poplu ta' qudiemhom. Forsi mhux għax iridu, imma għax hekk jafu illa għaliex għax hekk talmu. Tifhem illa għaliex ħafna huma iddutrinati minn dak li talmu mingħand il-bniedem. Imma qed naraw li meta verament tfittex fil-kelma tal-Alla, insa l-kodba. Jien għandi librerija daqsix kodbaw. Illum il-ġurnata nedilkom bis-serjetà jiddispjaċini l-flus li nfaqt f'dan il-ħafna kodba għaliex ħafna kodba illi għandi jiena jitkellmu kontra il-kelma tal-Alla. Ikunu qed jimnalik jalmuk il-kelma tal-Alla, imma fil-fatt ikunu qed jiddutrinawk kontra dak li hemm miktub verament fil-kodba tal-Alla. Illum il-ġurnata r-riċerka tiegħi nagħmilha minn fuq il-Bibja. X'qed tgħid il-kelma tal-Alla? U mill-kelma tal-Alla jiena nġib l-argumenti kollha tiegħi. Toqgħodx tgħidli x'qal dak il-pastor u x'kiteb dak il-pastor u x'kiteb dak ma jinteressanix. Jiena li jgħidli biss x'hemm miktub fil-kelma tal-Alla. U meta taqra l-kelma tal-Alla tibda tara dal-affarijiet. Żgur li ħafna affarijiet milli qed ngħidulkom f'dawn il-programmi għalikom huma ġodda huma ta' revelazzjoni u forsi tgħidu ma minn fejn qed jiġi dan it-tarif. Dan it-tarif iġġibu minn ġol Bibja. Min ġol kelma tal-Alla. Meta tibda taqra mit-Testament l-Antik. Mhux tibda l-Bibja minn nofsa. Bħalma jagħmlu llum meta inti tmur fil-knejjes ta' ħajtek il-Kristu jgħidulek issa la tajt ħajtek il-mulej, ibda qra l-Bibja mit-Testament il-ġdid. Mela aħna xi darba qbadna xi romanz, mela aħna xi darba qbadna xi ktieb tal-iskola u bdejna naqrawh minn nofsu. Mhux dejjem mill-ewwel paġna. Kif jista' jkun tkun taf se jiġri fil-futur jekk inti ma tafx ġara fil-passat. U bħalma rajna fl-ewwel programm. Alla qal jiena fil-bidu tiegħi ngħid x'ser jiġri fit-tmiem. Mela fil-Ġenesi, fit-Torà, fil-Pentatawku u fil-Profeti hemm miktub dak kollu li kien ser jiġri minn meta twieled Jaxua sa meta jerġa' jiġi issa. Kollox hemm qiegħed. Imma il-mera qiegħda fit-Testament l-Antik. Meta inti tara t-Testament l-Antik, kun taf se jiġri fit-Testament il-ġdid. U għandna ħafna iktar studju, għandna ħafna iktar tagħlim. Ħanaraw pereżempju dik li ħafna jsejħulha il-ħatfa tal-Knisja, illi diġà seħħet dik il-ħatfa tal-Knisja fit-Testament l-Antik u ħaterġa' sseħħ fit-Testament il-ġdid. U naraw kif seħħet fit-Testament l-Antik. Ejja ħalli nibdew il-programm tagħna llum u nfakkarkom li qed nitkellmu issa rajna il-Makabin u rajna x'ser jiġri u ma jiġrix, kif jista' jiġri u ma jiġrix, kif se jiġu il-popli mqarqa minn mhux se jiġi mqarraq minn se jimxi mal-kelma tal-mulej jiġi persegwitat, jiġi torturat, jiġi anke maqtul u dawn nitkellmu anke fuqhom fi programmi il-qoddim. Għax l-istudju huwa twil, il-kelma tal-Alla mhix kelma li tagħmel f'sija jew f'nofsija ma tieħu naqgħa tal-ħin anke suġġett partikolari wieħed. Naf li m'intomx tiddejqu tisimgħu, naf li qed tieħdu pjaċir, għalhekk qed neħdu pjaċir iwaslulkom dan it-tagħlim. Mela, rajna fil-ktieb tal-Makabin li Antioku, ir-re Antioku, l-ewwel ma għamel huwa li rrid jaqqad il-popli kollha li kellu taħtu fis-saltna tiegħu bħala poplu wieħed. U għedna li din hija a New World Order. Fil-fatt aħna id-dinja diġà qed narawha kien hemm żmien fl-Antik fejn ħafna pajjiżi ma konniex nafu bihom. U mbagħad beda li saq iż-żmien li law u dejjem id-dinja ngħidu aħna l-espressjoni hija dejjem bdiet tiċkien.
mbagħad in-nies bdew jaqsmu minn pajjiż għal ieħor minn kontinent, allura mbagħad saru l-kontinenti, minn kontinent għal ieħor bdejna naqsmu allura issa ġejna qisha iktar viċin xulxin, pratikament qisha art waħda, u illum il-ġurnata id-dinja qisha pjuttost villaġġ wieħed. Le mixin, hekk ser ġiba il-bniedem ta' dnub li se jkun qed iwittitra għax-xitan. Id-dinja se jġiba bħala belt waħda, villaġġ wieħed. U l-istess bħalma se jagħmel Antioku, bħalma għamel Antioku fil-ktieb tal-Makabin se jagħmel dan il-bniedem ta' dnub. Ser jaqqat id-dinja taħt liġi waħda, dik il-liġi titobdi issa ma tixtott il-liġi talla, u taħt reliġjon waħda fejn jiġi meqjum u. Allura issa tittinsa ir-reliġjon tiegħek, it-twemmin tiegħek, ħalli ngħidu l-kelma twemmin, tittinsa dak li inti temmen, tittinsa it-Tora, tittinsa l-liġi talla, tittinsa l-kelma talla. U rajna fil-ktieb tal-Makabin li dak iż-żmien kienu jfittxulhom l-iskritturi u jqattawhomlhom. U hekk ser jerġa' jiġri ħbib tiegħi. Hekk ser jerġa' jiġri, l-kelma talla se jfittxuha biex jaqirduha u jippruvaw jaqirduha li ma teżistix biex ħadd ma jistudjaha ħadd ma jkun jafa. Min fejn ġibuh dan it-talim? Revelazzjoni kapitlu 13, vers 7. U Natala, hawnhekk qed jitkellem fuq il-bima dak il-bniedem li ħajkun qiegħed iwitti triq għax-xitan, u Natala li tagħmel gwerra lill-qaddisin u talibhom. Tawa wkoll seta fuq kull tribu u kull poplu, kull ilsien u kull ġens. U nxtieħtu jqimuha dawk kollha li jagħmlu fuq l-art. Qed taraw x'qed jgħid? L-istess bħal ma għamel ir-re Antioku. Ġabar il-popli, it-tribujiet kollha, kull ilsien, kull ġens taħt liġi waħda. U min ma naqax magħhom ħass il-gwerra miegħu. Hekk qed jgħidilnaw. U Natala il-bima li tagħmel gwerra lil qaddisin u talibhom. Għaliex? Għax tawa s-seta wkoll biex missaltam fuq kull tribu, fuq kull poplu, kull ilsien u kull ġens. U jekk inti ma tixtieq għal dik il-liġi, mela ħanoqtluk. L-istess bħalma għamel Antioku, hekk rajna fl-aħħar programm fil-ktieb tal-Makabin, l-ewwel ktieb tal-Makabin, l-ewwel kapitlu. L-istess affarijiet qed naraw. Antioku wkoll qal lill-popli li jridu iċedu t-tmemmin u l-kulturi tagħhom u jsegwu l-liġi tiegħu. Kien qal lill-poplu Iżraelit biex jieqaf isegwi l-liġi talla. Rajnihom kollha l-ġimgħa l-oħra da. U dan il-versi, dan iż-żewġ tifrus f'Revelazzjoni 13, versi 7 u 8 qed jgħidu l-istess ħaġa. U Natala li tagħmel gwerra lil qaddisin u li talibhom. Tawa wkoll seta fuq kull tribu u fuq kull poplu, kull ilsien u kull ġens, u nxtieħtu jqumuha dawk kollha li jagħmlu fuq l-art. L-istess ħaġa. X'qrajna fl-ewwel Makabin, l-ewwel kapitlu vers 56, għalinna li ordna li l-iskritturi jiġu maħruqa u min jinstab li għatandu minnhom jiġi maqtul. Ħbib tiegħi, din hija s-sistema, din hija l-marka tax-xitan, din hija s-666. Din hija li ħafna dom ma jistgħux jifhmu. Qabel inti tieħu ċippa, tittaddi minn dal-affarijiet. Jekk inti tagħmel dawn l-affarijiet li dan ir-raġel se jgħid li ħajamel, inti tkun intitolat tixtri u tbieħ. Qed taraw kif mhux iċ-ċippa hija s-666 imma s-sistema li twarrab il-liġi talla, li twarrab it-Tora, li twarrab il-kmandamenti. Rajna x'qalinna Alla, għalinna li żomm is-sibt qaddis huwa sinjal bejni u bejnkom. Dik hija s-sistema, dik hija li se jwaqqaf dan il-bniedem milli n-nistalla verament jagħmlu. Dawk in-nistalla li bħalna iżommu s-sibt qaddis se jiġu mġela ma jżommuhx. U jekk inti taqpa' żommu ma tistax tixtri, ma tistax tbieħ, u tispiċċa kulħadd jitilqek, tispiċċa tinqata' mis-soċjetà. Dik hija s-666, ħbib tiegħi, li ma timxix mat-Tora, li ma timxix mal-liġi talla, li ma timxix mal-kmandamenti u tgħid issa dawk m'għadhomx jeżistu. Dik hija s-666. U meta inti tgħid hekk, u mbagħad inti intitolat tixtri u tbieħ, tista' toħod ċippa issa.
Forsi ma tkunx ċippa dan għal-bniedem qed jgħid li hija ċippa. Ixini, issa inti tista' toħodha, tista' tixtri u tista' tbieħ. Imma noqogħdu attenti għax jekk il-marka mhijiex iċ-ċippa, jista' jkun inti ħadd tieħu dik ix-xi ħaġa mingħajr ma taf għax inti f'moħħok għandek li hija ċippa x'dejjem qalulek minn fuq il-pulpti, forsi mhux ċippa, forsi ħajkun token. Isma' jkollok dat token tiġi bil-posta darba fix-xahar biex tixtru tbieħ bih. Le jien ma ħadtix iċ-ċippa, imma t-token ħadtu. Nerġa' ngħid, l-enfasi tiegħi huwa illi hija s-sistema li hija s-666. Dik hija l-marka tal-bima li tgħix dik is-sistema li ħajibda jgħid dan il-bniedem, li ħajoħloq dan il-bniedem. U għax timxi ma dik is-sistema, issa tista' allura teqpa' tgħix normali. Dik hija ċ-ċippa li teqpa' tgħix normali. Jekk ma timxix ma dik is-sistema u tażel li teqpa' timxi mat-Torah mal-liġi talla, allura inti ma tistax tkun parti mis-sistema. U ħat ispiċċa skomunikat, u ħat ispiċċa ħat ma jtikasek, ħat ispiċċa med bil-ġuħ forsi fuq bankina tittallab in-nies jaddu minn ħdejk jekk mhux minn fuqek u ħadd ma jikkalkulak. Għax min jgħinek se jaqlaħħa bħalek. Missa tkun faċli ħbib tiegħi. U rajna li bħalma għallhom Antiochju issa ser jiġri wkoll bħalma qed naraw fil-ktieb tar-Revelazzjoni jew Apokalissi, jiddependi x'verżjoni ta' Bibja għandek, fejn ħajġiha lin-nies iċedu twemmin tagħhom, ħajġiha lin-nies iċedu il-kulturi tagħhom, issa mhux se jaqpa aktar kultura tal-Ewropa u tal-Amerika u tal-Asja u tal-Afrika u tal-Awstralja le. Issa kultura waħda. Issa kif qed nidilkom jien, hekk se jgħidilna da. U se jgħid lil kulħadd inkluż l-Iżrael illum anke spiritwali, dawk li mhumiex imwildin Iżrael imma huma issa engrafted huma imlaqma f'Iżrael għax isegwu l-liġi ta' Jehovah, jisegwu l-liġi talla, jisegwu t-Tara, se jipprova iwaqqafhom, se jipprova iżommhom milli jimxu ma' dik il-liġi. Rajnija kif għattilkom, vers 56 jedinna li ordna l-iskritturi ġu maħruqa u min jinstab li għatandu minnom jiġi maqtul. Dik hija il-marka, dik hija s-sistema ħbib tiegħi. Sabiex tkun tista' tixtrud bih trid l-ewwel tiċħat l-Alla u l-liġi tiegħu. Dan hu l-qofol ta' kollox, inti biex tkun tista' tixtrud bih tiċħat l-Alla u l-liġi tiegħu. Ħafna ħajbatu. Ħafna. Jekk tagħmel dan, issa tista' tkun intitolat li tieħu ċippa allura u tħaddem flusek. U għalhekk Alla għalinna li kull min jieħu l-marka jintefa' fl-ixmara tan-nar. Mhux kull min jieħu ċippa, dik iċ-ċippa jista' jkun qiegħda għandek diġà tilkom floor program dan. Din iċ-ċippa tista' tkun diġà qiegħda għandek mal-ID card, jew mal-passaport, jew mal-kard tal-bank. Diġà jista' jkun qiegħda għandek iċ-ċippa, allura ħadd mal-infern? Le. Ħajoqtlok Alla għax għandek credit card u għax għandek passaport biċ-ċippa u għax għandek ID ċipjat? Le. Imma tintefa' fl-ixmara tan-nar jekk inti taċċetta s-sistema. Hemmhekk inti qed taċċetta l-marka. Il-mument li inti ma taċċettax is-sistema se jaħdulek l-ID card, se jaħdulek il-passaport u se jaħdulek il-credit card. Iktar faċli minn hekk ma nafx kif nista' npoġġielkom ħbib tiegħi. U nispera li qed tifhmuni. Nispera li qed tifhmu dak li qed ngħid. Is-666 hija s-sistema ta' kif wieħed jgħix. Mhux iċ-ċippa. Iċ-ċippa tista' tkun qiegħda fil-kartiera diġà. Daqshekk m'intix se tingħata m'intix ħadd tintefa' fl-ixmara tan-nar. Tintefa' fl-ixmara tan-nar jekk inti taċċetta dik is-sistema illi se tkun a godless society, soċjetà fejn l-Alla ma jafuhx, u għażlu jkunu jafu bih, ma jinteressaħħomx, diġà qed narahom jiġru dal-affarijiet fil-pajjiż. Ara ma toqgħodux tgħidu u hija da mhux fi żmieni, diġà bdew dal-affarijiet, mhux fil-futur ħajilħaq il-qofol, imma diġà bdew u tista' tkun inti diġà parti minn dik is-sistema. Illa jekk qed taċċetta ċertu liġijiet, jekk qed taċċetta ċerti affarijiet li qed isiru fil-pajjiżi kollha tad-dinja li jmorru kontra il-kelma talla, kontra it-Torah, kontra l-liġi talla, inti diġà parti minn dik is-sistema.
U għawek fejridu noqogħdu attenti li jekk aħna parti minn dik is-sistema m'hemmx għalfejn ikollna iċ-ċippa fil-but. Jekk aħna parti minn dik is-sistema Alla jgħidilna se jitfana fl-ixmara tan-nar, it-tieni mewt, se ngħaddu ma ngħaddux għal ħajja ta' dejjem mal-mulej. Qed ngħidilkom hekk biex ma tgħidux u hija jiena m'għandix ċippa mela la m'għandix ċippa jiena salvat. Le, jekk inti sejjer wara d-dinja m'intix salvat. Jekk inti mulet mill-ġdid u minn dawk li toqgħod tolli jdejk għal kull ħaġa li tisma' minn fuq il-pulptu, ma jfissirx li inti salvat. Jekk inti taċċetta ċerti liġijiet, ma jfissirx li inti salvat. Jekk inti mulet mill-ġdid u diġà qed tgħix fil-fornikazzjoni m'intix mulet mill-ġdid. Ma jfissirx li għax inti born again qiegħed taħt il-grazzja tista' tagħmel is-sess mal-partner tiegħek bla doċċ. Le. Il-liġi tal-Alla hija ċara u Alla ma jinbidilx. Hekk jgħidilna Malakija 3:6 jiena Jehovah ma ninbidilx. Fil-ktieb tal-Lut narawha miktuba Jaxua Ħamaxija, il-kelma tal-Alla magħmula bniedem is-situ s-Salvatur tagħna, Jaxua l-Messija, il-bieraħ, illum u għada l-istess għal dejjem. Ara ma noqogħdux nilagħbu tal-fidil u ngħidu li aħna x'qegħdin taħt il-grazzja nistgħu nagħmlu li rridu llum il-ġurnata. Le ħbib tiegħi. Il-grazzja qegħdem biex meta inti tiżbalja ma tmutx. Imma hemm il-grazzja, għandek iċ-ċans terġa' tqum. Għandek iċ-ċans terġa' tagħmel U-turn, tindem minn ħtijitek. U terġa' tingħaqad malla, terġa' tibda timxi wara l-liġi tiegħu, wara t-Torah tiegħu. Alla mhux irrabjat għax int għandek passaport biċ-ċippa, jew ID biċ-ċippa, jew credit card biċ-ċippa. Alla huwa rrabjat għal dak li ċ-ċippa tirrappreżenta. Is-sistema li lilek ħadd intitolak tuża dik iċ-ċippa jekk hija ċippa. Alla huwa rrabjat għas-sistema. Alla mhux irrabjat għax inti għandek daw il-cards fuqek, iċċipjati. Alla huwa irrabjat għas-sistema li ħadd inħoloq fejn hu se jiġi imkasbar u ħajġi mwarrab. L-istess bħal m'għamel Antioku ir-re, is-sultan, fis-saltna tiegħu warrab l-Alla. Għallhom issa tidu temnu dak li qed ngħid jien, il-liġi tiegħi, ir-reliġjon tiegħi. Hekk ser jiġri ħbib tiegħi. New World Order, One World Religion. U ma tistax tiġi kontrija. Il-moment li tiġi kontrija u jekk ħad tiġi kontrija, ħad tiġi kontrija bil-kelma tal-Alla, inti ħad tiġi meqjus bħala għadu tal-istat. Ejja ħalli inkomplu u naraw issa x'qed jgħid il-kib tar-Revelazzjoni jew Apokalissi skont il-verżjoni tal-Bibja li għandek, kapitlu 14 vers 9. U anġlu ieħor, it-tielet wieħed, ġie wara jgħid bleħen qawwi, min jinxteħet iqim il-bima u xbija tagħha u jieħu l-marka fuq ġbini jew fuq idu, diġà għedna xi ġifieri fuq ġbini jew fuq idu, jiġifieri min jagħmel dak li l-bima qed tgħidlu. Iżomm f'moħħu l-liġi tal-bima u jagħmilha. Mela, u wkoll jixrob mill-inbit tal-korla tal-Alla li hemm inferra safi fit-tazza tal-qilla tiegħu. U jinħaraq b'nar u kubrit quddiem l-anġli qaddisin u quddiem il-ħaruf. U d-duħħan ta' tbatija tagħhom jitla' dejjem ta' dejjem. U ma jkollhomx mistrieħ la bil-lejl u lanqas binar dawk li jinxteħtu iqimu l-bima u xbija tagħha u min jieħu il-marka ta' isimha. Il-vers għalkemm jiena mhux qiegħed fin-noti tiegħi ma nafu bl-amment ma jaqafx hawnhekk. Jekk tinżraw vers isfel jew żewġ tivrus isfel, il-vers ikompli jgħid hawnhi il-paċenzja ta' dawk li jemmnu f'Jaxua u jżommu it-Torah ta' Alla. Fejn il-paċenzja? Temmen f'Jaxua u għax temmen f'Jaxua iżżomm it-Torah, ma tmurx mal-liġi tal-bima imma taqpa' issegwi l-liġi tal-Alla. Iftħu l-Bibja u waqrawhom daw il-vrus bib tiegħi. Illa li ġdan huwa vers illi qed jitkellem fuq futur li qed irid jiġi.
U għawek waqqa l-argument kollu ta' ħafna mid-denominazzjonijiet tal-Knisja kim sejħa moderna l-lum fej jgħidu sma' il-liġi it-Tora ma ġixtot. Jekk ma ġixtot Alla permezz ta' Ġwanni kif għalinna hawnhekk hija l-paċenzja tal-qaddisin dawk li jemnu f'Jaxxua il-Messija u iżommu iħarsu it-Tora ta' Alla, il-liġi ta' Alla. Mela għad trid tħarrisa l-liġi ta' Alla, għad trid tagħmilha il-liġi ta' Alla. U żgur. Hekk hemm miktub fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. Allum ħanifqu ħbib tiegħi naħseb li sissa tajna tarif importanti ħafna. Tinsewx, sissa f'daw l-4 programmi rajna kif bniedem li l-Bibja sejjaħlu bniedem ta' dnub men of sin ser jieħu over il-power ta' dinja u jwitti triq għax-xitan u dan il-bniedem se joħoloq sistema illi titissegwija, se joħoloq l-reġjon li tittimxi magħha li tmur kontra il-liġi ta' U jekk inti teqpa timxi mal-liġi ta' Alla tinqata' minn mas-soċjetà u jitilqu karrasek sakemm tmut bil-ġuħ. Jekk mhux ukoll jaraw kvitri u jsawtuk u min jaf x'jagħmlulek, mhux bil-forsa x'tmut bil-ġuħ. Il-persekuzzjoni hija l-unika ħaġa li Jaxxua wedna ħbib tiegħi. U din hija parti mill-persekuzzjoni l-kbira li qed trid tiġi. Aħna ħafna jgħidu aħna persegwitati. Sibu li Kristjani persegwitata u Malta. Għaw Malta għandna kristjanizmu tal-lussu. Il-persekuzzjoni għasnafu xini għadna, għasnafu xini. Għad rridu naddu minn dal qed naraw f'dar programmi biex nifmu xini persekuzzjoni. Imma inħeġġiġkom ħbib tiegħi, illa li issa minn is-salem se naqbdu sensiela ħankomplu f'din is-sensiela ma ħnitkellmu suġġett differenti, ħnitkellmu fuq il-ġlieda illi issa titissir kontra il-qaddisin u kontra dik li jimsejħa iż-żerja ta' Iżrael. Imma qabel naslu hemm inħeġġiġkom aqraw il-ktieb tal-Makabin, l-ewwel ktieb tal-Makabin. Apparti li huwa storja huwa history. Illa li xissemma wkoll anke l-Olimpjadi li kienu jsiru dak iż-żmien illi l-kelma tajt fil-ktieb tal-Makabin kienu xi ħaġa mistkerħa għal Alla, hemm raġuni għaliex għal min studja dal-affarijiet jaf għaliex hija parti mill-istorja fil-fatt. Imma jissemmaw, ġifieri nafu li qabel kien hawn Kristu kien diġà hawn l-Olimpjadi fid-dinja inħolqu ġewwa l-Greċja, imma ma kinux jagħtu glorja lil Alla il-mod kif kienu jsiru. Imma apparti hekk taraw ukoll mara u s-seba' wlieda min xi xaddew għax sempliċement ma ċċettawx li jieklu l-majjal. Kull ma ridu daw jieklu biċċa majjal u kien jitilquhom. Imma le ma ridux jiċnitzlu għax il-kelma tal-Alla it-Tora hekk tajt illi dak huwa l-laħam moqżis u mhux ikel. U araw x'għamilhom is-Sultan Antioku. Is-seba' huma wieħed wara l-ieħor. Araw jekk għandkom il-gazz tifilħu taqraw it-tortura. Araw x'għamilhom quddiem ommhom. Qabel qatilha lilha wkoll. Imma qabel qatilha rat is-seba' wlieda jmutu itturmentati bl-ikraħ. Imma din hija l-fidi tagħna ħbieb. Dawn għalhekk huma miktubin bħalma qalna Pietru għall-eżempju tagħna. Minn daw in-nies irridu naħdu eżempju aħna. Daw kienu sodi quddiem Alla u ma ċċettawx is-sistema tad-dinja. U hekk irridu nagħmlu aħna jekk nilħu dan iż-żmien li qed nitkellmu fuqu. Jekk nilħu dan iż-żmien bħalhom irridu nagħmlu. Naqpaw ngħidu le, akkost li nġu torturati, akkost li ngħaddu minn dak kollu li ngħaddu, imma lil Alla lil Jaxxua s-Situ s-Salvator tagħna ma nixħduhom qatt. Allum ħanaqafaw ħbib tiegħi, infakkarkom bħalma dejjem ngħid, kunu berejani, araw dak li qed ngħidu aħna u x'veru u x'qiegħed miktub fil-Bibja, qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassallilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.